Fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla fit-Teatru ta' Dar Il-Mediterran se jibda jittella l-musical Il-Kbir Għadu ġej. Musical li jiffoka fuq il-karriera ta' 50 sena tal-kantant veteran Freddie Portelli u se jinkludi l-aktar 30 kantunetta popolari tiegħu. Il-karattru ta' Freddie Portelli se jinterpretaw il-kantanti Kevin u Mark Tonna. Kevin jagħmel il-kredu, għaxina il-Malta Bums konna 3-4. U jien Freddie u 3 tonijiet. Kif konna jt Tony ħarsu 3. Mbagħad pereżempju l-bejs konna jgħidlu bejs u baqatlu l-bajżu. Id-drummer il-Ginu. Kollha Tony, il-ritim il-pempa. Jien kien jgħidu l-kredu. Kien jgħidu l-kredu għax ninsa għandi kun jgħidu l-inti kredu l-hemm tinsa. Allura l-parti ta' kredu żgħar ħajamilha Kevin u kredu l-kbir bħal illum għaxina jien kbir jiena 75 għalaq ta' ġifieri ma għadni oretta. Ħajamilha Mark Tonna. Iżda għaliex il-Kbir Għadu ġej. Isma' jiena kull fejn immur inkanta mill-ewwel jagħmlu storbi u nibda nipprova nikkalmhom. Ngħidu ngħidulhom issa il-Kbir Għadu ġej. Tifhem u baqgħet ħadet hekk hux. Jien darba ta' meta kelli l-Malta Bums kien ikollna ħafna wajers u darba tal-wieħed qatlu hemm il-wajr u baqgħet kulħadd kienet ma tiftakrux intom u dak iż-żmien kienet ara l-wajr, issa l-Kbir Għadu ġej għamlet l-istess ħaġa. Waqt waħda mis-sessjonijiet ta' provi l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici laqa l-impenn tal-Kunsill Malti għall-Arti li ta' kull sena qed titella musical bil-lingwa Maltija. Hija kruċjali li aħna bħala poplu Malti nitkellmu dwar nfusna. U nitkellmu dwar nfusna permezz tal-arti b'mod li jagħmel sens. Jiġifieri aħna ma nitqgħodux nitkellmu dwar kemm hija sabiħa Malta, dik hija xi ħaġa li nitkellmu fuqha wkoll. Mela le, imma l-importanti huwa li nużaw dawn il-musicals li jkunu ta' kwalità ta' livell għoli biex ikunu wkoll riflessjoni dwarna infusna. Dan il-musical se jkun qed jittella bejn id-9 u 18 ta' Wissu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.